Il-Gvern qed ilesti lil pajjiż għal ġejjieni. F'diskors fl-imqabba l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar kif din hija l-mentalità li jrid idaħħal f'pajjiżna. Aħna xogħolna huwa li mhux il-moviment tagħna biss ikun diġà imħejji u lest għall-futur. Aħna rridu li l-pajjiż ikun lest u imħejji għall-futur li ma jkonniex għalfejn noqogħdu ninkwetaw fuq għada għax għada diġà lest u l-ħsieb tagħna jkun fuq il-pitada. Fisser kif il-Gvern telaq minn sitwazzjoni ta' crisis management għal Gvern li jingħata l-fiduċja mill-poplu biex jieħu d-deċiżjonijiet. Il-kriżi fil-numru ta' xhur li jdumu seduti u qrati biex jaqtaw il-kawżi. Il-kriżi fl-isptarijiet tal-waiting list. Il-kriżi fil-dak li għandu x'jaqsam mal-out of stock, mal-mediċini. Dan kollha. Sibnihom il-wirt tagħna. U minflok tajna qalbna jew għamilna bħal ta' qabilna, ħadna d-deċiżjonijiet fuq kull waħda minnhom. U llum wiċċi mill-qudiem ngħid illi dawn il-kriżijiet kollha solvejnihom jew qegħdin fi triq biex inkunu qegħdin risolvuhom. Il-Prim Ministru fisser kif il-mixja l-pitada tibda qabel xejn billi nsaħħu dak li għandna fejn irrefera kif fost oħrajn għatawn lokal manifattura speċjalizzata. Tenna li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru numru ta' investimenti oħra. Dik tfisser future proof illi qegħdin naħsbu mhux għall-għada imma għall-pitada. Tkellem ukoll dwar it-tieni aspett tal-istrateġija ta' Future Proof illi tiffoka fuq oqsma illi fihom il-Gvern ħadem biex minn sfida biddilhom f'opportunità. Dan b'mod partikolari għal qasam mediku fejn issanna f'pajjiżna waħda mill-ikbar kumpaniji Amerikani fis-settur. It-tielet aspett imbagħad u dak illi mmorru fejn ħadd ieħor jibża jmur. Hawn spjega kif dan se jiġri fil-qasam tal-fintech fejn pajjiżna huwa tal-ewwel li daħal biex jirregola dan is-settur. Joseph Muscat fisser it-twemmin tiegħu illi dan ħajkun settur kbir daqs is-servizzi finanzjarji u l-gaming diġitali. Ħankunu pionieri fid-dinja li nagħmlu għad il-biċċa xogħol. U ħajkonna mblokki, ħajkonna brejkijiet, imma id-direzzjoni hija ċara. Il-Prim Ministru temm jgħid li għażmien li ġej hemm programm ta' ħidma intensiv illi mistenni joħloq aktar impjiegi fil-pajjiż. Kif nerġgħu nintaqgħu wara lejt kalla jrid għandna programm ta' ħidma b'saħħtu ħafna, programm ta' ħidma li ħajġib aktar xogħol, aktar investiment, ħanibdew b'riformi importanti mal-ewwel fil-Parlament fuq il-liġi tal-IVF, ħajkonna għall-est ukoll biex ftit tal-ġimgħa toħroġ il-white paper dwar il-kirjiet, diversi inizjattivi oħra li ħajinżlu waħda wara l-oħra, u mbagħad kalla jrid nintaqgħu flimkien biex niċċelebraw fl-ewwel ta' Mejju fil-Belt Valletta biex nuru li Malta lesta għal ġenerazzjoni li jmiss.